From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-Għodwa Tajba, nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Ċeċilja, Verġni u Martri. Santa Ċeċilja ma tantx nafu dettalji fuq il-ħajja tagħha, nafu li għexet bejn l-ewwel u t-tielet seklu, ma fit-tielet seklu kien hemm devozzjoni kbira leha, fil-fatt daħlet anke fit-talba tal-Knisja ngħidu l-Kanonu Ruman, u hija l-patruna tal-mużiċisti. Allora llum nitolbu ħafna għall-mużiċisti kollha biex jarfu jużaw dan it-talent sabiħ li Alla tom għall-glorja tiegħu u anki biex isebħu il-ħajja biex jgħinu lin-nies jgħixu aktar b'mod sabiħ u fil-paċi. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiema tiegħek mulej afmana bl-għajnuna ta' Santa Ċeċilja il-qatt tal-pum li qegħdin nagħmlulek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, il-leħen li kont smajt mis-sema reġa' kellimni u qalli: mur hu l-ktieb il-miftuħ li hemm fit-l-anġlu jieqaf fuq l-art u fuq il-baħar. U mort ħdejn l-anġlu u għetlu jagħtini l-ktejjeb u qalli: hu u ibilgħu u jsirlek imrar ġo fik, imma ġo ħalqek jiġik ħelu għasel. Jien ħadt il-ktejjeb minn it-l-anġlu u blajtu u ġo ħalqi ħassejtu ħelu għasel. Iżda meta kiltu imlieni bl-imrar ġo fija. Imbagħad qaluli: inti għandek terġa' tħabbar dwar ħafna popli u ġnus u wilsna u slaten. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Flimkien kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek daqs li kieku kelli l-għana kollu. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Flimkien kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Aħjar għalija liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deheb u l-fidda. Kemmi ħelwa l-weda tiegħek oħla mill-għasel għal fommi. Flimkien kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem huma l-għaxqa ta' qalbi
niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għall-kmandamenti tiegħek. Flimkien kemm ħelwa il-wegħda tiegħek. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-barra l-bejjija u jgħidilhom hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar it-talb. Iżda intom għamiltuha qar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju l-qassisin il-kbar u l-kittieba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li erduh. Iżda ma kinux jafu x'jaqbdu jagħmlu għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qar tal-ħallelin. Dan huwa il-kliem iebes li jgħid Ġesu illum naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa meta jidħol fit-tempju u jaqbad ikeċċi l-bejjija li kien hemm fit-tempju. Mhux biss ikeċċihom imma jgħid li id-dar ta' Alla, dar it-talb, huma għamluha qar tal-ħallelin. U kliem iebes dan li nsibuh ukoll fl-Evanġelji ta' San Mattew u San Mark, il-ġrajja nnifisha hija fl-erba' Evanġelisti tant għamlet impatt. Imma dal-kliem iebes ifakkarna l-ewwel nett li dawn mhux biss kienu qed ibigħu hemm imma kienu qed jisirqu. U nixtieq jien li nirriflettu ftit fuq dal-kliem ta' Ġesu. Is-serq kemm meta jsir bil-miftuħ, kemm meta jsir minn taħt u dejjem ħażin u ksur tal-kmandament ta' Alla la tisraqx. U min jisraq huwa obbligat li jrott lura. St. George Preka kien jgħid l-oġġett jgħajjat lil sidu. Jekk inti tieħu xi ħaġa li mhix tiegħek, ma ssirx tiegħek għax ħadta, għandek trodda lura biex verament trid li tkun bil-paċi f'qalbek u l-kuxjenza f'posta. Imma apparti din l-espressjoni li Ġesu juża hawnhekk qar tal-ħallelin, kien hemm dawn il-bejja fit-tempju u Ġesu keċċihom. Irridu niftakru hawnhekk li dawn ma kinux qegħdin fit-tempju il-bejja biex jirredukolaw it-tempju jew bżuffjett. Ma kellhom skop għaliex kienu hemm, kien ikun hemm bejjija f'parti tat-tempju biex ibiegħu l-annimali għas-sagrifiċċju. Bħalma nsibu anki meta Marija u Ġuseppi ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju u fir-rakkont jgħid illi kellhom bħala sagrifiċċju joffru pargamim jew żewġ bċiċe. Dawn kienu jbiegħu għalhekk għas-sagrifiċċju. L-iskop tagħhom kien biex in-nies jistgħu joffru s-sagrifiċċju fit-tempju. Ma li ġara kien illi it-tempju sar post tan-negozju. U ma' żmien insew li d-dar
ta' Alla, dar it-talb, u sar iktar dal-post fejn ikun hemm ħafna moviment hemmhekk, ħafna attività, imma l-iktar ħaġa importanti mwarba fil-ġenb. Sadan din il-ġrajja għandha messaġġ importanti għalina l-ewwel nett li niftakru illi il-Knisja li hija t-Tempju ta' Alla hija dar it-talb. U aħna fil-Knisja dak kollu li hemm għandu jindirizzana lejn din il-qima lejn Alla. Jekk affarijiet ifixkluna minn dan, qed ifixkluna mill-iktar skop essenzjali. Fil-Knisja aħna mmorru biex nagħtu qima lil Alla. U għalhekk għandu jkun hemm rispett lejn id-dar ta' Alla. U għandu jkun hemm l-ambjent li jgħin dan. Fil-Knisja aħna ma mmorrux biex niġbdu l-attenzjoni fuq nfusna, jew biex nagħmlu diskursata ma' min ikun hemm, jew biex ngħaddu bil-mobile naqraw il-messaġġi jew nibatuhom, mhux post. Il-Knisja dan m'għandniex nagħmluhom dawn fil-Knisja. Xi Knisja għandha tkun id-dar fejn nagħtu qima lil Alla u ngħinu b'kull mezz biex nożżu din id-dar tiegħu bħala dar it-talb. Ifakkarna wkoll però hawnhekk li mhijiex biss il-Knisja, il-bini, it-Tempju ta' Alla, imma li bil-magħmudija kull wieħed waħda minna aħna sirna it-Tempju ta' Alla. U dan ifisser li aħna għandna niftakru li ħajjitna għandha tkun din il-ħajja ta' għaqda ma' Alla u nfittxu illi nkunu tassew it-tempju li fih jammar Alla. Hemm espressjoni sabiħa ta' San Cesarju ta' Arl li jgħid inti meta tmur il-Knisja trida nadifa l-Knisja, tgħid il-bini. It-tempju tridu nadif, għadem biex it-tempju li huwa int tkun ukoll nadif. Trida mdawla l-Knisja, għadem biex it-tempju li huwa int, it-tempju ta' Alla, ikun imdawwal bid-dawl tiegħu. Kemm sabiħa meta niftakru li aħna it-tempju ta' Alla u għandna nirrispettaw dan it-tempju li huwa aħna u jgħinna tassew biex inkunu faqda sħiħa ma' Alla. Hemm ħaġa oħra li tfakkarna din il-ġrajja li hija importanti wkoll illi aħna ma' Alla ma mmorrux fit-talb biex ninnegozjaw biex qisna ngħidulu inti għamel din għax u jiena nagħmellek hekk. Alla mmorru niltaqgħu miegħu aħna għax nafu li hu jħobbna li dejjem jagħtina dak li huwa taġita lina u aħna nilqgħu dan bi gratitudni nqegħdu qudiemu x-xewqat tagħna, it-talbiet tagħna. Ir-relazzjoni mal-Alla għandha tkun di relazzjoni ta' mħabba, mhux relazzjoni ta' isna tnejn li qed ninnegozjaw. U meta ngħixu tassew di relazzjoni ta' mħabba, inkunu tassew qegħdin nifhmu dak li għamel Ġesu hawnhekk meta ried li t-tempju jkun ippurifikat. Jalla anki din ir-relazzjoni tagħna ma' Alla tkun ippurifikata biex tkun tassew relazzjoni ta' mħabba. Jew nitolbu mulej illum li nożżu it-tempju tiegħu il-Knisja bħala d-dar tat-talb, dar fejn inqimu lil Alla, imma li wkoll nagħmlu minn ħajjitna tassew tempju li joġob lill-Alla, tempju li fih tassew inqimu lill-Alla bi kliemna u b'għemilna. Iresqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira li jagħtina dejjem dak li huwa taġita lina kun mulej mal-Knisja tiegħek ejda biex tkompli xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna jkollna dejjem rispett sħiħ
lejn il-Knisja bħala dar it-talb, dar fejn inqimu lilek nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Għallimna mulej narfu nixu ħajjitna bħala it-tempju li fih inti tammar nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Fit-tifkira ta' Santa Ċeċilja nitolbu llum għall-mużiċisti kollha, nitolbu għal Jacob illi bil-mużika tiegħu hawnhekk bl-arpa tant isebbaħ u jgħin lilna l-koll biex nitolbu biex il-mużiċisti jarfu jgħixu it-talent li Alla tom għall-glorja tiegħu u għall-ġid ukoll ta' kulħadd nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għandhom kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilaqħhom fih tagħnek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. آمين. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساجريفيتشي وتفيرو جلوريا تا اسمه احتجيت تانا وتاكنيسيا مقدسة كلها تيو. Il-qamu li s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek fit-tifkira tal-madri tiegħek Santa Ċeċilja li ebda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-laqda tal-poplu tiegħek. Bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej ma'kom. ومياك وكل. Nerfgħu lubna l-fuq. نرفاوم لين المولاي. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. اكسوا وسيرا. Sewwa xieraq tas-sew mulej missir qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr. Għaliex Santa Ċeċilja ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-immejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. قديس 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 مولاي الله tal-eżerċti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fissam il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' Santa Ċeċilja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel nisiru nixbħu li Santa Ċeċilja fil-qawwa ta' naġeb li urid sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nhar il-Ħadd tingħaqad magħna għaċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Re, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna, fejn se jingħat l-għasar, tingħata l-barka sakramentali u wara ssir il-quddiesa. Kulħadd mistieden jattendi għal din iċ-ċelebrazzjoni li ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u li tibda fil-5 ta' filgħaxija. Din iċ-ċelebrazzjoni tixxandar fuq knisja.mt, Newsbook Malta u RTK 103. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Noffru dan ir-Rużarju llum għal mużiċisti kollha biex jarfu jużaw it-talenti tagħhom għall glorja ta' Alla u għal ġid ta' tant nies. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbattija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-għaraq tad-demm.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni għammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru ta' tbatija meta Sir Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għarina daħanniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla la parina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarista minnar tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina li bdaħannix fit-tiġrib iżda risna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina bdaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-murimijek imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-siena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibirkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinit qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Der. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija Dejjem Verġi kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. U ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu tħolalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlama fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li ġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek għandna f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina.
Santa Cecilia, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.